Il-ħidma biex sar iċ-ċensiment mhix biss meta n-nies iwieġbu għal mistoqsijiet dwar il-ħidma li saret mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO sabiex ikun jista' jsir iċ-ċensiment. Tkellimna mad-Direttur Ġenerali tal-NSO u l-uffiċjal taċ-ċensiment Etienne Caruana huwa spjega li dan l-eżerċizzju kien joffri diversi sfidi anke minħabba li sar waqt pandemija. Kien hemm il-problema tal-pandemija, ħafna nies ma kinux komdi jintaqgħu magħna personalment għall-intervju. Allura bekk kellna użajna ħafna l-mezz tal-internet, użajna ħafna l-mezz tat-telefon biex bidna l-informazzjoni. Ovvjament challenge kbira li faċċejna wkoll fatt li llum il-ġurnata għandek ħafna aktar barranin minn qabel. Ikollok problema ta' lingwa. Dan wassal biex iċ-ċensiment ma sarx biss bil-Malti u bl-Ingliż, iżda anke b'lingwi oħrajn sabiex jipprova jilħaq lil kulħadd. Ir-rata ta' nies li konkorrow għal dan iċ-ċensiment kien ta' madwar 84%. Etienne Caruana spjega kif ix-xogħol fuq iċ-ċensiment li sar is-sena li għaddiet beda fl-2018 hekk kif saru studji pilota dwar kif kien se jsir dan iċ-ċensiment. Dan fil-waqt li ġie ffurmat it-tim taċ-ċensiment u saret konsultazzjoni pubblika. Dan il-proċess tal-lok biex inġabbret l-informazzjoni. Inti ovvjament kellna l-ġbir tal-informazzjoni, imbagħad wara li jsir wara ġbir inqabluh ma' ħafna reġistri differenti. U nibdew naraw in-nies li weġbuna kif u dawk li ma weġbunix fejn qegħdin fir-reġistru biex hemm niddeterminaw in-nies dawk li ma weġbunix li ovvjament għandna bżonn nissipplementaw minn reġistri u wkoll nagħmlu fil-follow-up niġru warahom biex inġibu l-informazzjoni kemm jista' jkun. Il-proċess taċ-ċensiment għadu mhux magħluq, dan minħabba li jkun irid jerġa' jkun żgurat li ma jkunx hemm ċaqliq f'xi numri, kif spjega d-deputat uffiċjal taċ-ċensiment Silvan Zammit. Tkellimna ma' diversi entitajiet u għandna ċertu konfidenza fir-riżultati li aħna ħriġna, però xorta jibqgħu preliminari. Jiġifieri, jekk insibu raġuni li pereżempju Silvan Zammit ma jidux joqgħod f'lokalità ma' mar oħra, dik mar joqgħod f'x'imkien ieħor, dik ovvjament tiġi korretta. Allura jista' jkun hemm xi ċaqliq mod speċjali fuq skala reġjonali minn ċertu lokalità l-oħrajn, però il-kwalità ta' reġistri u l-ammont ta' reġistri li użajna tuna ċertu konfidenza li r-riżultati li ħriġna huma accurate ħafna.